Palissa, Knisja f'Malta u dik madwar id-dinja tinsab f'mixja biex tisma' id-diversi esperjenzi u idejat tan-nies sabiex tirrifletti u tifhem kif tista' tkompli twassal il-ferħ tal-Evanġelu illum. Din il-mixja fl-imkien fil-Knisja tissejjaħ Sinodu. Il-Papa Franġisku qed jistedilna l-kol biex nieħdu sehem f'dan il-proċess biex tissaħħaħ l-għaqda, il-parteċipazzjoni u s-sens ta' missjoni fil-Knisja. Int tista' tagħti s-sem tiegħek f'dan id-dialogu billi żżur knisja.mt/sinodu jew billi tibgħat email fuq sinodu@maltadiocese.org.